Il-baħar huwa tagħna. Tħares minn fuq l-art taraħ jifirdek mill-artijiet enormi ta' madwarna. Imma l-baħar jaf ikun pont. Minnu waslu l-ewwel abitanti tal-gżira tagħna minn Sqallija. Permezz tiegħu gżiritna saret art abitata. Il-baħar Mediterran minn dejjem kien misteru għall-istudjużi tal-ġeoloġija, baħar li jagħmel inqas minn 1% tal-wiċċ tad-dinja. Dan il-baħar għandu storja il fuq minn 10 miljun sena u l-qiegħ tiegħu fih ġabra ta' fdalijiet u teżori li nġemgħu tul l-istorja tal-bniedem. Iżda l-ikbar teżor li jiġbor fih dan il-baħar huwa teżor ħaj, il-ħut. Dan it-teżor ħaj minn dejjem attira leh numru ta' persuni li jiddedikaw ħajjithom kollha s-sajd. Din is-sena tas-sajd tmur lura fl-istorja tal-bniedem għal madwar 40,000 sena, b'referenzi għaliha fl-istorja miktuba tal-Griegi, l-Assirjani, ir-Rumani, il-Lut u l-Eġizzjani. Il-mistier tas-sajd jaf metodi differenti fosthom il-qasba tas-sajd li taf l-oriġini tagħha madwar 4,000 sena ilu mill-poplu Eġizzjan. Iżda l-ikbar avvanz f'dan ix-xogħol kienet id-dajsa u opri oħra tal-baħar li taw l-għajnuna kollha tagħhom biex jintlaħqu postijiet il-barra mill-kosta, fix-xmajjar, fl-Adajjar u fl-Ibħra. Madwar 3,000 sena ilu fil-bord tan-nofsinhar ta' Malta kibret kultura rikka taħt it-tmexxija tal-Feniċi. Il-Feniċi, nies ta' żelu kbir, kienu jgħixu fin-naħat ta' tas-silġ. Il-bastimenti tagħhom kienu jsalpaw mill-Feniċja għal port naturali fin-naħat isfel tal-gżira tagħna, fejn hemm il-Feniċi fetħu kummerġ kbir li għalihom kien iservi bħala bastun fl-ekonomija tagħhom. Illum il-ġurnata il-fdal tal-Feniċi huwa ir-raħal ta' Marsa Xlokk, raħal kwiet b'numri ta' opri tal-baħar jitbandlu ħelu fuq l-ilma kalm tal-port. Il-ħajja ta' kuljum tan-nies xlokkajri iddur fuq ġurnata biżla fuq dawn l-opri. Jaħdmu u jippreparaw ruhom għal istaġun tas-sajd uħud differenti. Makkarell, tumbrell, ton, litz u l-iktar waħda popolari hija l-lampuka. Is-sajjieda u l-bejjija ikunu għaddejjin bla għedu jaħdmu jippreparaw biex isir ix-xogħol meħtieġ bl-inqas tfixkil possibbli. Minkejja li għaddi staġun fuq ieħor tas-sajd, is-sajjied hekk kif jintemm staġun wieħed jibda jaħseb malajr biex jipprepara ruħu għall-istaġun ta' sena ta' wara. Ix-xogħol ikun jikkonsisti l-ewwel nett f'manutenzjoni ta' xbieki. Minn barra li tissewwa xi ħsara li tkun saretilhom, dawn ikunu jridu jinħasslu, jintnixfu u jintrafaw flok adattat. Kull minuta għas-sajd hija importanti. Għalhekk ara ħaddej f'xi kamra jipprepara ċ-ċimi u l-konzijiet f'xi ġurnata bil-maltemp. Is-sajjied għandu wkoll pis ieħor xi jġor. L-ispejjeż li s-sajjied jinvesti fuq ix-xorti. Kollox jiddependi fuq ix-xogħol li s-sajjied ikun qed jagħmel waqt is-sajda tiegħu. Imma jiddependi wkoll fuq il-ħut li jista' jażel li ma jersaqx lejn xi rimja partikolari li tħalli lis-sajjied b'xejn. Hemm xi ħaġa oħra li torbot lis-sajjied, il-prezz tal-ħuta għal dak l-istaġun. Is-sajjied irid isib il-ħut bil-kwantità biex ikun jista' jifdi l-ispejjeż kollha li jkun investa qabel is-sajda. Is-sajjied Pawlu għadda l-ħajja tiegħu ibaħħar minn post għal ieħor fuq l-opra tiegħu. Bil-kwiet joħroġ ta' kuljum bid-dajsa tiegħu ifittex il-ħobża ta' kuljum. Mhux dejjem kienet tiġih tajba, daqqa jaqbad bil-kwantità u drabi oħra jirritorna d-dar bidu fidu. Iżda l-inkwiet tiegħu minn dejjem kien kif se jitħabat kontra l-kurrenti tal-ibħra miftuħa li huwa jaħdem fihom. Il-kuraġġ tiegħu iġibu meta fl-aħħar jara qabda sabiħa ta' ħut. Jistqar li mhux dejjem isib kwantità kbira b'mod speċjali llum il-ġurnata fejn l-ammont ta' ħut qiegħed dejjem jonqos. Is-sajjied ma jiddependix biss fuq l-erf kbir tiegħu meta jiġi wiċċ imbiċċ mad-diffikultajiet. Idur fuq it-twemmin tiegħu falla u b'fiduċja jitlob lil Madonna ta' Pompej, il-patruna tas-sajjieda fir-raħal pittoresk ta' Marsa Xlokk.